imma ma jeżerċitax il-ministeru, ġifieri ma jqaddis, ma jqararx, ma jipritkax fil-qudiesa, ma jżowwitx, ma jeżerċitax is-sagramenti bħala saċerdot, ġifieri li jamministru jibqa' jirċevihom, jista' jirċievi ovvjament il-tqarbin, jirċievi l-qrar, jirċievi kull sagrament ieħor, imma ma jkunxu illi qiegħed jagħti daw is-sagramenti, mela huwa dispensat milli jeżerċita s-sagramenti jamministru huwa, iwettaqhom huwa għal persuni oħrajn, jirċievi din id-dispensa. Fl-istess ħin ukoll il-Knisja tiddispensah miċ-ċelebat, jiġifieri tħollu minn dik ir-rabta li ma jiżżewwiġx, però ma ninsewx li mhijiex rabta divina, mhijiex xi ħaġa li jagħmel Ġesu, imma hija xi ħaġa li talbet minnu l-Knisja. Allura dak li titlob minnek il-Knisja tista' tħollok minnu il-Knisja. Dak li jitlob minnek Kristu ma tistax tħollok minnu il-Knisja. Eżistijaj. U hawnhekk eżistijaj id-differenza bejn saċerdot li b'mod komuni aħna ngħidu ħalla. Kif spjegajt saċerdot tibqa' il-Knisja x'titlob minnu iċ-ċelebat, il-Knisja tista' tħollu minn din ir-rabta taċ-ċelebat. Allura f'dak il-każ meta jkun irċieva d-dispensa, is-saċerdot jista' jekk irid dan raġel jiżżewweġ. Jista' jibqa' single. Imma ġifieri l-Knisja ħallitu minn dak iċ-ċelebat. Fil-każ ta' żwieġ din ma nistgħux inqabbluha mal-kwistjoni ta' saċerdoti illi jifqu jeżerċitaw il-ministeru saċerdotali hija iktar propja li impoġġuha b'dan il-mod forsi tidher klim tqil imma wara li spjegajtulkom nittama tistgħu tifhmuh. Għaliex iż-żwieġ hu differenti minn din il-ħaġa qegħdin ngħidu. L-raġel u mara jingħaqdu flimkien f'imħabba li tibqa' l dejjem mhijiex kwistjoni illi għamlet għall-Knisja, allura l-Knisja ma tista' qatt tħollok minnha. Hija kwistjoni li talabha Alla, kif insibu kemm fit-Testament il-Qadim u fit-Testament il-Ġdid, dak li jaqgħat Alla ma jistax iħollu l-bniedem. L-żwieġ min natura tiegħu hija mħabba li tibqa' l dejjem mhijiex xi ħaġa li vvintata l-Knisja, mhix xi ħaġa li l-Knisja għandha seta' fuqha, mhix xi ħaġa li l-Knisja tista' tħollok minnha. Assolutament le, eżistijaj. U allura meta insibu min jargumenta illi mela s-saċerdoti jistgħu jitilqu l-miżżewġin le, litteralment huma paragun li ma nistgħux nagħmluh. Huwa paragun li ma nistgħux nagħmluh. Hija taqbila u eżempju żbaljat fażul għall-aħħar għaliex waħda m'għandha xejn taqsam mal-oħra. U ħafna drabi nistgħu nirraġunaw hekk forsi minħabba nuqqas ta' tagħlim, minħabba nuqqas ta' formazzjoni, u anke forsi umanament minn barra forsi tista' tidher hekk jekk nkunux informati tajjeb. Imma li qed ngħid kemm importanti ħafna illum hawn min qed jipprova anke biex iwaqqa' ħanidu hekk il-pożizzjoni tal-Knisja kontra d-divorzju, min jipprova jweġġa l-istess Knisja anke bin-nuqqasijiet ta' wlieda, jipprova jagħmel din il-ħaġa u jgħid mela tajjeb is-saċerdoti jistgħu jitilqu u l-miżewġin ma jistgħux. Kif għedt mhumiex żewġ affarijiet li nistgħu nqabbluhom flimkien, għaliex iċ-ċelebat fil-Knisja hija xi ħaġa li l-Knisja titlob mis-saċerdoti tagħha, filwaqt li l-miżewġin li jibqgħu miżżewġin għal dejjem mhijiex xi ħaġa li titlob għall-Knisja, hija xi ħaġa li jitlobha Kristu. U l-Knisja ma tista' qatt tbiddel dak li għamel Kristu. Il-Knisja tista' tbiddel l-Ewkaristija, jiġifieri tgħid li Ġesu pereżempju mhux vera preżenti fl-Ewkaristija, il-Knisja ma tista' qatt tagħmilha u jekk tagħmilha tiżbalja. Il-Knisja tista' tgħidilna illi mhux vera s-saċerdoti jaħfrulna l-nubit tagħna, ma tista' qatt tgħidha dik il-Knisja għax dik huwa Ġesu li għamilha u l-Knisja ma tista' qatt tiddawwarha. Il-Knisja tista' tiġi xi darba tgħidilna isma' Alla mhuwiex Trinità. Ma tista' qatt għax hija dak li jurina Kristu li turina rivelazzjoni. Il-Knisja ma tista' qatt, il-Knisja tista' xi darba tgħidilna iż-żwieġ mhuwiex żwieġ għal dejjem, iż-żwieġ huwa żwieġ sakemm
jiġri xi ħaġa, sakemm xi ħaġa tmur ħażina, sakemm ma tibqax tħoss, sakemm ma nafxiex. Il-Knisja qatt ma tista' tpoġġilna żwied sakemm, għax dak li għamel Alla ma tistax tibdlu l-Knisja. Ċertament dak li tagħmel il-Knisja imma tista' tibdlu l-Knisja. Per eżempju, fejn nafin, il-Knisja ġieli tatna jiem ta' sawm. Per eżempju, qabel konċilju dawk minnkom li jiftakru, il-Knisja kellha ħafna jiem iktar stretti ta' sawm. Illum il-ġurnata għax dawk Ġesu għalidna biex insumu. Imma l-ġranet tas-sawm ħallihom fidejna u l-Knisja bħalhom ġieli gwidatna. Fi żminijiet gwidatna mod u fi żminijiet gwidatna mod ieħor. Imma għaliex il-ġranet ġew mogħtija lilna mill-Knisja, il-Knisja tista' terġa' tbiddilhom u tina ġranet oħrajn. Ma tistax tgħidilna ma nsumux, għax dik hija xi ħaġa li talilna Ġesu, tkun qed tmur kontra tal-im tiegħu. Imma l-ġranet tfisser il-Knisja tippreżentanna s-sawm bħala komunità nisranija. Ċertament li l-Knisja tista' tvarjhom, tista' tbiddilhom skont iċ-ċirkustanzi, skont il-postijiet, skont dak li l-Knisja u d-dinja jkunu għaddejjin minnhom. Jiġifieri din importanti li nifhmuha. Dak li tagħmel il-Knisja tista' tbiddlu. Ma dak li waqqaf Ġesu il-Knisja ma tista' qatt tbiddlu. Anke jekk il-Knisja tidher li hija sinjal ta' kontradizzjoni. Anka jekk il-Knisja tidher illi mhijiex relevanti għal uħud fi żminijietna għax jaħsbu li t-tagħlim tagħha huwa skadut, li t-tagħlim tagħha huwa outdated. Imma l-verità tibqa' waħda dak li urina Ġesu. Minkejja li qed nagħmel dan id-diskors illum eżistijej, m'iniex qed nagħmel id-diskors biex inċanfru l-miżżewġin illi jitilqu l-xulxin f'adulterju u li jridu d-divorzju u isna qegħdin inċafxbu s-saċerdoti xejn minn dan. Qed nagħmel distinzjoni ta' talim biex wieħed jitgħallem u nkunu nafu eżattament eżistijej x'inhu t-talim tal-Knisja biex ma nkunux imqarqin minn ċerti reat. Imma wara li dan kollu eżistijej irridu nitolbu anke s-saċerdoti li l-fedeltà fil-vokazzjoni saċerdotali tagħhom eżistijej tkun ħaġa li tidher, tkun ħaġa li tibqa', tkun ħaġa li tistimola l-komunità nisranija, li s-saċerdoti jkunu ta' sew ta' eżempju għal komunità nisranija eżistijej bħalma l-miżżewġin iridu jkunu ta' eżempju. Jiena nemmen ħafna illi kemm is-saċerdoti u kemm il-miżżewġin għandna x'nitalbu ħafna mingħand xulxin. Għandna x'nitalmu ħafna mingħand xulxin. Għaliex il-fedeltà tagħna eżistijej fil-vokazzjonijiet differenti rispettivi tagħna hemmhekk tibqa'. Is-saċerdot huwa mitlub li jkun fidil bħala saċerdot għall vokazzjoni tiegħu, bħala l-miżżewġin huma mitluba li jkunu fidili fil-vokazzjoni tagħhom. Is-saċerdoti eżistijej ukoll iridu jagħmlu s-sagrifiċċji tagħhom biex jibqgħu fidili għall vokazzjoni tagħhom ta' saċerdoti, bħalma l-miżżewġin ukoll iridu jagħmlu s-sagrifiċċji tagħhom biex jibqgħu fidili għall vokazzjoni tagħhom ta' żwieġ. Is-saċerdoti iridu jitolbu ikunu nista' talb, nista' Alla biex ikunu fidili u biex jibqgħu jipperseveraw fil-vokazzjoni tagħhom. Anke l-miżżewġin irridu jkunu nista' Alla biex jipperseveraw fil-vokazzjoni tagħhom. Is-saċerdoti iridu jieħdu ħsieb għall-vokazzjoni tagħhom, mhux jillaxkaw, mhux jinaqru minn hemm u mhux jinaqru minn hawn u mhux dik tgħaddi minn hemm u mhux dik tgħaddi minn hawn. U mhux nibirdu f'ħaġa mbagħad nifirdu f'oħra, u mhux nidraw is-sagramenti, u mhux kollox jindara fil-Knisja. Għax dik hija waħda mit-tentazzjonijiet kbar tas-saċerdot u li jmiss ma dak li jusagru kontinwament faċli jidrah, faċli jsir xejn, faċli jindara, bħalma l-miżżewġin ukoll faċli jidraw lil xulxin, għax imissu ma' xulxin ħin kollu, għax jgħixu flimkien. Araw eżistiju ma' żewġ vokazzjonijiet li għandhom l-istess tentazzjonijiet. Żewġ vokazzjonijiet li għandhom l-istess sfidi. Żewġ vokazzjonijiet però li jista' jkollhom dusija kbira jekk verament aħna ngħixuhom fir-radikalità tagħhom minn dak li huwa mistenni minna. Wara naħseb jien eżistija llum għandna bżonn nitolbu kemm għall-vokazzjoni taż-żwieġ u kemm il-vokazzjoni tas-saċerdoti. Għall-grazzja tal-Alla f'pajjiżna anke b'ingrazzjament tal-saċerdot Wajjeb Monsignor Grima, l-fundatur anka ta' komunità ta' ċenaklu ta' Sorit li id-Dar ta' Kleru, anka tal-SS Dar ta' Kleru, daħħal ħafna fil-lub tagħna l-Maltin it-talba l-dussija tal-Kleru. Nisimgħu b'avviżi ta' adorazzjonijiet tal-dussija tal-Kleru li jsiru ta' kull xahar
fid-djoċesi tagħna u ħaġa tajba li naħdu sehem fihom. Xi ħaġa li hekk Monsignor Green ma kien tant ta' imbuttatura. Però għandna bżonn ukoll fi żminijiet eżistej li nimbuttaw l-idea li nitolbu wkoll għal-qdusija fil-familja, għal-qdusija ta' żwieġ. Huma żewġ vokazzjonijiet li tnejn li huma jirrikjedu l-qdusija fil-ħajja ta' min jgħixhom.